X'inhu l-ikbar suċċess tiegħek? X'ti konsidra l-ikbar suċċess tiegħek? L-istess domanda di. Li rnexxiel insalva għal tant żmien għal 28 sena. Naħseb is-suċċessi iżjed mill-suċċessi tal-organizzazzjoni li kultant għamilna ċertu stejjer li vera bidlu l-pajjiż. Naħseb it-Times kienet prominenti meta kien ġie referendum tal-Unjoni Ewropea. Jiena din hemmen bis-saħħa li dik l-aqwa deċiżjoni politika li qatt għamilna f'pajjiżna. Jien naħseb it-Times kienet kruċjali għal mod kif mar il-każ ta' Daphne Caruana Galizia. Inkredibbli l-affarijiet kif seħħew hemmhekk minn meta bdejna niktbu ċertu stejjer. Jiena min-naħa tiegħi li nieħu gost li minn ħadd over bħala editor-in-chief li ġibna ħafna iżjed żgħażagħ lejna. Fjek tara aħna llum għandna aċċess għan-numri. Nużaw prodott jismu Marfil, eccellenti, tkun taf min qed jaqra l-istejjer fejn minn fejn qed jaqrawhom, kemm qed idumu fuq l-istejjer, kemm sa fejn scroll. U qed tara li d-demografika żagħżugħa qiegħda tiżdied? Iva. Ġifieri kellna fl-aħħar 5 snin kellna 25 to 34 kiber b'mod drammatiku l-ammont ta' żgħażagħ. Dik hija d-demografika eżattament tagħna. U li qed jiġri naħseb jiena li inti dejjem in-newsroom tiġi riflessa mill-foot soldiers tagħha. Llum għandi ħafna ġurnalisti żgħar għandhom talenti differenti għandek minn jinnaf Daniel Allu li kull milu magħna sena sentej ma dan letteralment itilqu jmur ikellem il-politiċi jagħmel doorstepping u hekk u b'mod inkredibbli kif jirnexxielu jitkellem ma' kulħadd għandek jinnaf il-Claudia Kalleja dila hemmhekk tagħmel human stories huma vera stejjer inkredibbli kif kulħadd ikellimha. Dik il-Mark Lawrence kulħadd jafu. Ma sax nimxi mal Mark Lawrence fit-triq, għax kulħadd waqfu fit-triq da miskin. Ma naħsibx li idea ħafna jiena. Naħseb għandu appetite għalija affari. Jirrispondi Mark għalija dik. Darba ġi għaw jirrispondi, għamilna ġi tlettijat, ukoll dajna u Mark ġifiri. Li għamilna, John, bil-fors kanna nbidlu l-mod kif nibat namlu l-stejjer tagħna. Ġifiri l-lum nużaw iżjed video, stejjer jiset osra tagħmelhom nużaw il-medja soċjali wkoll għal-benefiċċju tagħna. U l-ikbar suċċess barra x-xogħol tiegħek? Nistja, domanda tajba. John, jiena ma nafx, jiena taf xi ma jiena xej il-żożija tiegħi xej disaster, you know. Turbulenti, ja. Mommi mietet ta' 45 jiena kelli 13 sena, hija żgħar kellu 7 snin. Oħti kella, ma nafx kien kella 19 u Alex hija l-kbir kellu 21. Ġifieri kien hemm disaster meta inti tispiċċa f'dak l-istat. Tista' jew taqbad it-triq tan-niżla. Jew tipprova tara kif ħassalva u ma tispiċċax jinnaf junkie u tispiċċa titfarrak hemm isfel għax tispiċċa waħdek speċjalment ta' 13 sena. Allura naħseb l-ikbar suċċess kien li aħna bħala familja jiena u ħuti Sean hija żgħir, Charlotte oħti u Alex isna dħalna nibbakjaw il-xulxin biex nżommu l-xulxin u fl-istess ħin ħloqna ta' ċertu kompetizzjoni healthy bejnietna. U naħseb il-mod kif irnexxilna niġbdu l-xulxin il-fuq f'momenti diffiċli ta' disprament ta' u naħseb l-ikbar suċċess li kellna. We rallied around each other biex nżommu l-xulxin u għadna sal-lum. Mela tlaqna.